Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. L-arroganza u n-nuqqas tumiltà fil-Partit Nazzjonalista komplew ikunu fiċ-ċentru tal-kritika minn ħafna opinjonisti f'pajjiżna. Dan qed iseħħ fid-dawl tal-fatt li tkompli tikber il-pressjoni fuq il-kap Nazzjonalista Bernard Grech li taħt it-tmexxija tiegħu il-Partit Nazzjonalista baqa' ma jispirax fiduċja e kif baqa' mifni bil-firda u l-ġlied. Kienet propju din it-tema li biha l-eks Ministru Nazzjonalista, il-Perit Michael Falzon, irreaġixxa għall-aħħar żviluppi fid-Dar Ċentrali fejn qed ikompli joħroġ kif il-fazzjonijiet qed jippruvaw jimponu d-dominanza tagħhom b'waħda minnhom saħansitra kienet se tiġbor il-firem biex il-kap nazzjonalista jitqaċċad. F'artiklu ta' opinjoni fil-Malta Today, l-eks Ministru Nazzjonalista jipponta lejn il-kap nazzjonalista u l-falliment tiegħu li jibdel l-attitudni arroganti tal-Partit Nazzjonalista. Falzon jgħid li fid-dawl ta' dan, il-Partit Nazzjonalista taħt Bernard Grech huwa kontradizzjoni. Irremarka li anke fl-elezzjonijiet jipprova jikseb il-fiduċja ta' dawk li qishom moralment u intellettwalment inferjuri. Madankollu, minkejja dan, xorta waħda jibqgħu għaddejjin b'din l-attitudni. Fil-fatt tal-aktar minn darba l-eks Ministru Nazzjonalista jirreferi għal din l-attitudni ta' superjorità li baqgħet tiddomina fil-Partit Nazzjonalista. Intant fl-artiklu tiegħu Michael Falzon jirreferi wkoll għall-aħħar Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, kunsill li kompla jikkonferma din l-attitudni ta' arroganza u superjorità flimkien ma' aktar elementi ta' firda u ġlied. Falzon bħal bosta qablu jikkritika lil kap Nazzjonalista d-diskors b'nofs qalb li jagħmel, diskors li kixef kif Bernard Grech qata' qalbu li b'mod effettiv imexxi lil Partit Nazzjonalista. Bħal Falzon ftit tal-jemilu, l-artikolista indipendenti Rejfil Vassallo wkoll kritika lil kap Nazzjonalista d-diskors mimli kontradizzjonijiet li jagħmel. Fid-diskors tiegħu Grech filli jaċċenna għal ġlied li qed jiddomina internament fil-Partit Nazzjonalista u filli fl-istess ħin jgħid li dan l-istess ġlied huwa biss perċezzjoni. Illi jekk ma titlax f'xi elezzjoni mhux jeħel il-partit imma mbagħad jekk tiġi elett hija kapaċità tiegħek, ħila tiegħek. Illi jekk tittieħed deċiżjoni li ma toġbokx mhux nattakka u nsawwat u nitfal f'leġeġ. Għaliex il-perċezzjoni għada li dan il-partit mhuwiex maqut biżżejjed.